L-litterizmu finanzjarju meta persuna ma tkunx taf tħossib il-finanzi tagħha u tispiċċa dipendenti fuq ħadd ieħor huwa fattur komuni fost ħafna vittmi ta' vjolenza domestika. Ftehim fil-prinċipju għal 3 snin bejn il-Bank of Valletta, l-Kummissjoni Nazzjonali kontra l-Vjolenza Domestika u l-Vjolenza b'bażi tal-ġeneru u d-Dipartiment tal-Kunsilli Lokali huwa mirat li jindirizza din il-problema. L-arfin finanzjarju huwa importanti għal kulħadd, speċjalment għal vittmi tal-vjolenza domestika. Però bħala strateġija ta' prevenzjoni qegħdin nagħmlu din il-kollaborazzjoni sabiex nilħqu l-persuni fil-komunità qabel ikun hemm l-abbuż finanzjarju. Però mhux biss, ġifieri għandek abbuż varju li jista' jkun anke llum permezz tat-teknoloġija, għandek pereżempju romance fraud. Il-ħaddiema fil-ferat tal-bank se jirċievu taħriġ biex ikunu jistgħu jgwidaw l-residenti f'lokalitajiet differenti li jista' jkollhom bżonn din l-għajnuna. Aħna ser nkunu qed nipprovdu s-servizz tagħna billi nitrenjaw kemm lin-nies tagħna fil-branches, kif ukoll il-kunsilli biex intuhom l-availability tal-branches tagħna biex ikunu jistgħu jitkellmu man-nies tagħna biex jgħinu daw in-nies li huma f'diffikultà ta' indipendenza finanzjarja. Fl-iffirmar ta' dan il-ftehim fil-fera ewlenija tal-BOV f'Santa Venera, ġie spjegat kif il-ħaddiema tal-Kunsilli Lokali li jkunu f'kuntatt dirett ma' residenti se jkunu mħarġa kif jarfu s-sinjali tal-vjolenza domestika u fejn jistgħu jirrappurtaw. Is-Segretarju Parlamentari għall-Kunsilli Lokali, Elizin Zerafa Ċivelli, qalet li l-Kunsilli Lokali se jkunu qed jiftħu l-bibien tagħhom biex joffru korsijiet ta' edukazzjoni finanzjarja lir-residenti. Is-Segretarju Parlamentari għall-Ugwaljanza u Riformi, Rebecca Buttigieg, qalet li din l-inizjattiva hija parti mill-ħolma futur mingħajr vjolenza u se żżid l-edukazzjoni dwar xi tfisser l-indipendenza ekonomika u x'relazzjoni għandha mal-vjolenza domestika.